paċi u ġid ħbib tiegħi. Niftakar kien hemm wieħed miljonarju li kellu kumpanija tal-kostruzzjoni. U meta għalaq is-60 sena, xtaq li jagħti xi rigal speċjali lil xi ħadd mill-ħaddiema tiegħu. Allura x'għamel? Mar fuq sit tal-kostruzzjoni li fuqha kienu qed jaħdmu l-ħaddiema tiegħu u beda jdurhom. Beda minn filgħodu kmieni u iltaqa' ma' grupp li kienu qegħdin jibnu ħajt. Il-ħajt kien għadu bi 3 filati. U allura mar fuq l-ewwel wieħed u qallu: "Ħabib, inti x'qed tagħmel?" U dak dar fuq qallu: "Mela m'inti x'qed tara? Jiena qiegħed mpoġġi ġebla fuq oħra." Qallu: "Prosit," qallu. Mar fuq it-tieni wieħed u kien qiegħed ineħħi xi ftit mit-tikħil wara li kien poġġa ġebla fuq oħra. U s-sinjur qallu: "Inti x'qed tagħmel ħabib?" Qallu: "Mela m'għandekx tagħmel ħabib." Qallu: "M'inti x'qed tarani nneħħi t-tikħil iż-żejjed minn mal-ġebel. Xbajt nagħmel dan ix-xogħol u għandi 700 sena sakemm isir il-ħin tal-5 biex nitlaq id-dar." U s-sinjur sellimlu u telaq. Imbagħad mar fuq ħaddiem ieħor. Dan il-ħaddiem beda jpoġġi ġebla fuq oħra bil-galbu kollha b'ċertu sena u breqqa. U dan mar fuq qallu: "Ħabib, inti x'qed tagħmel ħej?" U dak dar fuqu wiċċu jixel, għajnejh jilmaw u bid-bissima kbira fuq fommu qallu: "Qiegħed nibni katedral ħabib." Dan is-sinjur dar fuqu qallu: "Ħabib, prosit tassew." Qallu: "Għax inti bniedem li għandek viżjoni, inti ma tarax semnieħrek imma tara lilin bil-ġurnata, mhux li kien il-ħaddiema kollha bħalek." Dak is-sinjur imbagħad mill-but ħareġ iċ-checkbook u faqqalu ċekk ta' 1000 euro lil dan il-ħaddiem talli kien ħaddiem tas-sew tal-galbu u ta' vera. Ħabib tiegħi, il-liturġija ta' dan it-tielet ħadd tal-Avvent propju llum naraw kif San Ġwan il-Battista jagħtina is-sigriet tal-ferħ. U l-ewwel sigriet huwa il-ġenerożità, il-qalb tajba. It-tieni hija is-sens ta' ġustizzja li dak li nagħmluh fis-sewwa u b'mod ġust. San Ġwan il-Battista meta marret in-nies għandu bdew jgħidulu aħna x'għandna nagħmlu. U San Ġwan beda jgħidilhom min għandu żewġ ilbiesi jagħti lil min m'għandux u jagħmel l-istess min għandu x'iekol. Qed taraw ħbib tiegħi propju l-ġenerożità u l-qalb tajba l-karità li tinżel qasel għal Alla. Imbagħad San Ġwan il-Battista ġew fuqu kemm dawk li jiġbru t-taxxi l-pubblikani kif ukoll is-soldati u staqsewh x'għandhom jagħmlu huma wkoll. U San Ġwan il-Battista kellimhom fuq is-sewwa, il-ġustizzja. U allura meta l-pubblikani staqsewh x'għandna nagħmlu, San Ġwan il-Battista weġibhom hekk: tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom taxxi aktar milli jkun imiskom. Ekku ħbib tiegħi, is-sens kbir ta' ġustizzja li għandna jkollna fil-li nagħmlu sewwa. Ma qalilhomx biex jitilqu xogħolhom imma li xogħolhom jagħmluh sewwa u skont il-ġustizzja. Imbagħad kien hemm is-soldati wkoll u qalulu: "Mgħallem, aħna x'għandna nagħmlu?" U Ġwan il-Battista weġibhom u qalilhom: "Tissirqu lil ħadd bit-teddid jew il-qerq tagħkom u ikkuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom." San Ġwan il-Battista propju qed jgħidilhom biex jimxu sewwa, biex ma jisirqu lil ħadd u jieħdu dak li ħaqhom. Kemm hu sabiħ li wieħed ikun kuntent, li mhux dejjem ikun rejb, dejjem irid. Għax minn dejjem ikun irid u jgeddes qatt ma jista' jkun kuntent. Għalhekk qalilhom ikkuntentaw bil-paga tagħkom. Ħabib tiegħi, meta aħna ngħixu sewwa skont il-qalb ta' Alla, b'qalb kbir għal xulxin, bil-ġustizzja f'dak li aħna nagħmlu, allura il-mulej jagħtina slim. Tisliet mill-Kunventana tal-Kapuċċini ta' Rabat Għawdex, paċi u ġid, saħħiet bħal dejjem, stay safe u kun imbirkin.